nemmen ir-riżultant meta tafda fis-subkonxju kapaċi toħroġ affarijiet li fir-realtà ma tkunx ħsibtom. Il-meraviglja ta' kif terħi lilek nifsek tingħalaq ġodin il-kaxxa bejnek u bejn tiela fejn inti awtomatikament il-moħħ jiddireġik waħdu x'għandek tagħmel. L-inkubazzjoni ġo ġuf li ovvja fil-ġuf għandek id-dlam u dlamijiet vera jeżistu xi kultant. Tista' xogħol li meta toħroġ minnhom tinduna li s-subkonxju huwa l-unika direttur, l-unika direttiva ta' ħajtek biex inti tesprimi ruħek artistikament. Għax fdajt is-subkonxju, għax għaddejt minn dawn id-disa' xhur inkubat ġo dlam u dwejjaq, titgħallem li minn dak il-ħażin tara s-sabiħ tiegħu għalfejn moħħi sar jaħseb hekk. Il-fatt li m'hemmx katalist fin-nofs, il-fatt li inti dak li tkun qed taħseb fis-subkonxju toħolqu.